Fil-konvent ta' Dominikani ta' Rabat, sibt l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona jistennini bidejh miftuħin, bit-bissima tipika fuq fommu. Il-kliem beda ġej bħat sokkor u mort mill-ewwel frasilajn. Staqsejtu għaliex ma baqax Arċisqof u żvela miegħi x'kiteb f'litra ta' reżenja li bagħat lill-Papa. Bagħat ir-reżenja tiegħi lill-Papa. U r-raġuni kienet li jiena kont eżawrit. U allura ħassejt li ma nistax immexxi knisja. Kont tajjin ħafna, batejt ħafna. U fil-fatt fir-reżenja tiegħi hekk għadtlu lill-Papa. Għadtlu kif tista' tmexxi l-knisja jekk ma jkollokx enerġija. Kif jista' tmexxi l-knisja jekk inti għajjien. U nisuħar l-Alla li jaċċetta r-reżenja tiegħi. Mingħajr mistħija, Monsinjur Cremona stqarr miegħi li kellu jmur għand psikjatra. U nixtieq ngħidha kelli bżonn l-għajnuna anke ta' psikjatra li bil-pinnoli bl-għajnuna tiegħu illum nista' ngħid li jiena rkuprajt. U qed ngħidha din mhux biss għalija ħalli għax naf li hemm stigma u jien forsi ngħid u jekk l-Arċisqof Cremona. Ma ddejjaqx imur, jekk inti tħossok mafus, tibqax tbagħti. Għalkemm kien f'salib it-toroq qatt ma kellu mibeda lejn ħadd, sab il-kien falla. Qatlu l-iżbalji li għamilt tibqa' żgur li għamilthom b'intenzjoni tajba. U t-tieni m'għamilthom kontra ħadd f'qalbi mħabba kelli anki lejn dawk li forsi kkritikaw li ma tagħmilx differenza u żammita ġewwa fija tul. Ħajti kollha anki issa. Bil-mod il-mod beda jirkupra. Illum reġa' sab postu man-nies. Imbagħad bdejt nersaq bil-mod il-mod biex nara kif se nservi lill-mulej. U llum għandi affarijiet differenti nħossni ħafna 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 kuntent. Ovvjament, l-ewwel ħaġa hija li noffri il-servizzi tiegħi lill-Arċisqof, pereżempju dis-sena għamilt diversi griżmi ħadd kost ħafna. Beda jżur lill-anzjani u lill-morda fl-isptarijiet. Waħda mill-affarijiet li deċidejt li daq mhux ħafna, li darbdeq li satejn fix-xahar imur nara l-anzjani. U sissa u ngħidha biex forsi xi ħadd ieħor jitħajja. Dor St. Vincent de Paul kollu, San Vincenz, mhux quddies jew hekk, persuna persuna. U issa għamiltu kol Kering Rek, issa nara fejn immur. Jekkux forsi, jekkux possibli, per eżempju, immur Mount Carmel. Iżda x'kienu l-ewwel kliem li lissen meta nħatar Arċisqof? Dak li ħin lill-Mulej stajt l-uniku ħaġa li għad u wetta lill-poplu Malti. M'għandix kollox f'idejja jiena, n-nies kollhom mhix f'idejja. L-uniku ħaġa li għandi f'idejja hija li l-nnifsi. U għedt lill-poplu Malti li nagħti lill-nifsi kollni kemm jien biex naqdi lill-poplu tagħna f'kuntest iktar wiesa' li huwa l-poplu Malti. Kurzita, x'kien jdejqu l-aktar lill-Monsinjur Cremona bħala Arċisqof? Meta kont Arċisqof immexxi kelli ħafna amministrazzjoni kelli nagħmilha, ma ma nistax ngħid li kienet l-iktar għall-qalbi. Issa għandi xi ħaġa li għall-qalbi li huma n-nies. Għandi diversi nies li jiġu għandi li jien immexxihom lejn il-Mulej Ġesu jew ngħinhom jerbħu d-diffikultajiet. Mill-banda l-oħra l-aktar mumenti għall-qalbu kienu meta żar il-parroċċi. Mort tmieni u forsi waħda mir-raġunijiet li jiena ejjejt ħafna. 68 parroċċa, nejma ma marrnex xi li x'nagħmilhom, 68 parroċċa kont imur niltaqa' mal-kull grupp, niltaqa' maż-żgħażagħ. U forsi l-iktar kull parroċċa kienet tażilli 4-5-6 familji fejn jew ikollhom xi ħadd mit-tfal li għandhom forsi marit b'xi ħaġa fit-tul, jew hemm xi ħadd li huwa fis-sodda u kont imur narhom. Fit-8 snin li Monsinjur Cremona għamel Arċisqof ta' Malta iltaqa' ma' diversi każijiet li missewlu qalbu, kien hemm wieħed imma li baqa' timbrat moħħu. U kien hemm wieħed ġo sodda, kien ilu 38 sena ġo sodda. Wieħed feħraġel hekk u la jitkellem xejn. U kien hemm mommu ħdejh. U qalt li fader, qalt li għax kien se jiġrinna.
Tina x'kien se jiġrilkom? Qalt li taf li konna kien se jmut inna. F'qalbi għad bħala bniedem uman, minn flok ma qalet għall-irwieħ wara 38 sena nqandlu se nistrieħ. Dak il-veru mħabba. Fuq temi aktar kurrenti. Monsignor Cremona, kif jaħsiba dwar l-abbużi sesswali fil-Knisja? Naħseb li trid tagħmel jiġi dominjata ħafna hi. U trid tħossha l-weġa', il-weġa' lilhom lill-vittmi, imma l-weġa' anke lill-Mulej Ġesù. Għax lilna f'dalna it-tfal dak li għandna miktub, Ġesù kien jannaqhom l-itfal għal Alla ħares min jagħti skandlu wieħed minn dawn. U aħna l-Mulej sfortunatament baxxejnieh. Lil Monsignor Cremona staqsejtu wkoll x'jagħmellu jekk xi ħadd jiġi errandu u jgħidu qed jabbuża minn xi ħadd. Kieku jiena kellu jgħidu li jisma' jien kun hemm, nippreferi nimmur il-ħabs. Kien hemm fl-istorja tal-Knisja diversi saċerdoti li marru l-ħabs biex ma jiksfux is-sigrit tal-rari. Għax kieku jiena jiġi xi ħadd għandi. U jien noqgħod iddeċiedi jekk għandix ngħid il-pruzija jew le. Dik hija bejn dak li jagħmel se taqatel jew f'din il-ħaġa hi. Alla u bejnietom hemm is-saċerdot. Is-saċerdot qiegħed hemmhekk biex jiżguraħ la darba nidem Alla ħafirlu hi. Qabel spiċċajna staqsejtu kif iħares lejh innifsu llum il-ġurnata. Jien xorta għadni Arċisqof. Għax l-Arċisqof il-kelma l-ordinazzjoni tibqa' dejjem qatt ma tmur. Imma żidu li kelma oħra tidher sabiħa emeritu. Emeritu isu pensjonant. Flok jgħidilek pensjonant, jgħidilek kelma sabiħa emeritu. Wasanna għall-aħħar parti tal-programm u issa ser nitkellmu dwar l-orkestra fil-armonika.